Kont għadni u nibqa' determinat li nkompli nsaħħaħ il-Partit Nazzjonalista u għalhekk lest nieħu kull deċiżjoni li hemm bżonn. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara li d-deputati nazzjonalisti Adrian Delija u Jason Azzopardi iddikjaraw li se jimpenjaw ruhom biex ikomplu jiddedikaw l-enerġiji u l-ħiliet kollha tagħhom favur il-Partit Nazzjonalista ħalli l-partit joħroġ rebbieħ fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. Jiena determinat kont għadni u nibqa' li nsaħħaħ il-Partit Nazzjonalista lest li nagħmel u nieħu kull deċiżjoni li hemm bżonn f'kull ċirkustanza. M'għandi ebda problema nkun ibes ma' min għandu bżonn nkun ibes. Effettivament l-eżekuttiv issejjaħ biex anke jittieħdu d-deċiżjonijiet. L-outcome, il-feud bejn Jason Azzopardi u Adrian Delija llum hija black on white, situazzjoni hija riżolta u allura l-eżekuttiv ma kellux għalfejn illi jkompli għaddej. Fis-qarrija konġunta Adrian Delija u Jason Azzopardi spjegaw fost l-oħrajn li huma jinsabu impenjati bisħieħ biex flimkien mal-bqija tal-partit kollu ikomplu jiġġieldu mingħajr biża' u favuri ħalli f'pajjiżna terġa' tirrenja s-saltna ta' dritt u kulħadd ikun ugwali quddiem il-ġustizzja. Jason Azzopardi u Adrian Delija għarfu rispettivament f'xulxin politiċi li huma impenjati bisħieħ fil-ġlida kontra l-korruzzjoni fil-ħajja pubblika li fniet lil pajjiżna sa mill-bidunet tal-amministrazzjoni laburista b'kuntratt ivvizzjat wieħed wara l-ieħor. Adrian Delija saħaq li hu jaraf li Jason Azzopardi jinsab fuq quddiem fil-ġlida kontra l-każijiet ta' korruzzjoni fil-waqt li Jason Azzopardi spjega li hu jaraf li Adrian Delija qed jiġġieled fil-qorti il-ġlida kontra l-kuntratt ivvizzjat tal-isptarijiet ma' Vitals fil-waqt li ddikjaraw ukoll li Adrian Delija ma jinsab fil-but tal-ebda negozjant. Jason Azzopardi ddikjara wkoll li Adrian Delija jew il-partit fi żmien it-tmexxija tiegħu ma ħa ebda deċiżjoni biex David Casa ma jkunx elett bħala membru parlamentari Ewropew u li ma jirriżultalux li hemm mijiet ta' messaġġi bejnu u Jorgen Fenech. Dan kollu hekk kif il-Partit Nazzjonalista ħabbar li tħassret il-laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv li kienet imsejħa l-ħamis filgħaxija wara din l-istqarrija konġunta bejn iż-żewġ deputati.